Il-Partit Nazzjonalista ppubblika ittra lid deputati li huma membri tal-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrijiet pubbliċi Kerel Aquilina, Karmi Fsud Bonnici u Clyde Puli batu li chairperson tal-Kumitat Anthony Agius De Celis fir-rigward tal-ħatra taċ-Chairman tal-FIAU. Il-membri tal-Partit Nazzjonalista fil-Kumitat Permanenti qed jeżiġu li fir-rigward ta' din il-ħatra il-proċess quddiem il-Kumitat ma jiġix abbużat iżda jsir skont il-liġi u mhux persuna li l-Prim Ministru diġà ħatar minn wara dar il-Parlament u biksur tal-għadd dwar l-amministrazzjoni pubblika. Fl-ittra d-deputati nazzjonalisti fakru kif il-Ministru tal-Finanzi mhuwiex il-Ministru li skont il-liġi u fdat bil-ħatra taċ-Chairman tal-FIAU iżda l-Prim Ministru. Għal daqstant litra li l-Kumitat Parlamentari rċieva minant il-Ministru Edward Cicluna mhijiex skont dak li jipprovdi l-att dwar l-amministrazzjoni pubblika u ma tiswiex biex il-Kumitat jipproċedi fil-konsiderazzjoni tal-ħatra. Il-membri parlamentari komplew billi nnutaw li litra mill-Ministru tal-Finanzi intbatet wara li l-persuna ġiet maħtura fil-kariga ta' Chairman tal-FIAU, tant li l-ħatra diġà ġiet ippubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern ta' 3 ta' April li għadda. Anke din hi xi ħaġa li tmur kontra l-att dwar l-amministrazzjoni pubblika. Filwaqt li tennew li din il-pożizzjoni ma titrattax l-għażla tal-persuna nnifisha, il-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista tennew li l-proċess użat kien żbaljat filwaqt li l-Kumitat dwar il-ħatrijiet pubbliċi m'għandux ikun abbużat. Għal dastant huma appellaw li jkunu segwiti l-proċeduri kif mitluba bil-liġi.